il-ġurnali, membri tal-grupp parlamentari fil-kulturi taċ-ċentru nazzjonali u saħansitra anka l-estremisti fil-Labor bħal Neville Gaffa. Kulħadd inkwitat bir-riżultat tas-survey, iżda Roberta Bela jipprova jpinġi narrattiva qisu xejn mhu xejn. Dan ħareġ ċar meta l-ħadd ftit tal-ħin wara li ħareġ is-survey il-membru parlamentari Edward Zammit Lewis kiteb li trid tkun persuna bla idea ta' politika, jew mhux laburist biex ma tinkwetax. Fil-paġna tiegħu ta' Facebook huwa kiteb li huwa inkwetanti li Partit Laburista li wettaq tant ġid jagħti friskju li jitlef it-tmun tal-pajjiż minn idejh. Edward Zammit Lewis jgħid li l-Partit Laburista jrid jieqaf idejjaq lin-nies bl-eposija tar-ras fuq issues partikolari li huwa ċar daqs il-kristall li n-nies mhux jaqblu dwarhom. Hemm bżonn li nisimgħu tassew u ninkludu verament lin-nies li għal xejn warrabna u l-laburisti li njurajna fi bżonnijiet bażiċi tagħhom, kiteb Edward Zammit Lewis. U għatem dikjerazzjoni li tnistel ħafna mistoqsijiet kif kiteb jien nibqa' dejjem disponibbli li ngħin. Jekk dejjem ningħata ċans sabiex nara li l-Partit Laburista jirbaħ. Iżda l-Prim Ministru għażel li jibqa' fil-muta dwar dan is-survey, l-istess bħalma baqa' fil-muta dwar ir-rapport tal-arbitraġġ dwar kif il-poplu Malti wawċi baqa' mingħajr 3 sptarijiet li kien imwiet. Tant li l-Prim Ministru beda jiftaħar bl-isptar ta' 300 sodda fil-binja fl-isptar ta' San Vincenzo de Polo fil-waqt li kompla jitkellem dwar il-budget spiċċa weħel meta kellu jagħti ċifra ta' kemm jingħataw flus l-anzjani biex iħallsu l-carers u jibqgħu jgħixu d-dar. U hemm il-carers allowance ukoll fejn wieħed jista' jkun ukoll iġib carer id-dar biex tieħu ħsieb anzjan jidher li 9,000 euro jekk minn sejjer żball. Ma nafx iċ-ċifra preċiża ma qrib hemmhekk qegħdin. Jaburġ għal Net News.